Il-Bank Ċentrali ta' Malta rreveda l fuq id-bassir tiegħu dwar it-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna għal din is-sena u issa qed jantiċipa li dan se jkun ta' 4.4%. Sqarrija uffiċjali tal-Bank Nazzjonali innotat li t-tkabbir mistenni jkun xprunat mid-domanda domestika li mistennija tibbenefika minn tkabbir b'ritmu maġġel fil-konsum privat u anke irkupru gradwali fl-investiment privat. Intqal li l-kontribut tal-esportazzjoni netta mistenni wkoll ikun pożittiv iżda f'livell aktar baxx minn dak ta' domanda domestika. Il-Bank Ċentrali qed ibassar ukoll li tkabbir ekonomiku mistenni jimmodera għal 3.5% s-sena d-dieħla waqt li s-sena ta' wara jiġifieri fl-2026 dan mistenni jkun ta' 3.4% li xorta tibqa' rata b'saħħitha ħafna mhux l-inqas meħudin iċ-ċirkustanzi internazzjonali. Minn dan it-tbassir ħareġ li r-rata tal-qatt se tibqa' fl-inqas livelli storiċi ta' madwar 3% filwaqt li l-Bank Ċentrali jbassar li r-rata tal-inflazzjoni annwali bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet tal-konsumaturi se tbatti b'mod sinifikanti minn 5.6% fl-2023 għal 2.5% din is-sena. L-ekonomisti tal-Bank Ċentrali qalu li d-defiċit tal-Gvern meta mqabbel mal-prodott domestiku gross mistenni jinżel għal ftit aktar minn 4% din is-sena biex bekk ikun naqas b'1%.